Missieru Wiben tresqu l-qorti akkużati bil-qtil ta' żagħżugħ ta' 21 sena nhar il-Ħadd li għadda fil-Ħamrun. Kurt Gregg ta' 23 sena magħruf bħala Nemes u missieru Joseph ta' 53 sena wieġbu mhux ħatja għall-akkuża tal-omiċidju li ma kinitx l-uniku waħda. Wieġbu mhux ħatja wkoll li fil-pussess tagħhom kellhom arma tan-nar li ġarrew strument bil-ponta mingħajr liċenzja u li kissru l-paċi pubblika. Quddiem il-Maġistrat Monika Vella, Kurt Gregg der kalm ħafna fil-waqt li anke missieru der kawt u mbikkem tant li f'mumenti minnhom ibnu der imisslu daru. Preżenti għas-smigħ kien hemm oħt il-vittma Brendan Paċ kif ukoll raba tal-akkużati. Id-difiża ma resqitx talba għal ħelsien mill-arrest. L-avukat li qed jidher għaż-żewġ imputati qal li din it-talba mhix se ssir sakemm tkun konkluża l-inkjesta dwar il-każ. Wara li tkellmet mal-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Keith Arno, il-qorti laqet it-talba tad-difiża li kienet irrakkomandata lid-direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Minflok l-avukat difensur talab lill-qorti biex il-missier u Liben jintbagħtu fis-sessjoni forensika fl-Isptar Monte Carmeli. Dan għal raġunijiet ta' sigurtà għall-avukat għad-difiża minħabba li fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin hemm żewġ membri tal-familja tal-vittma Brendan Paċ. Id-difiża għamlet talba ta' kjarifika dwar il-ħwejjeġ li kienu mlibsin l-akkużati u l-om dakinhar tal-każ. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-ħwejjeġ kienu elevati mill-pulizija fil-ħin tal-arrest u fil-kors investigazzjoni ingħataw lill-esperti forensiċi. Intqal li l-ħwejjeġ se jkunu ppreżentati matul il-proċeduri. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti spjegat li d-deċiżjoni ttieħdet fil-konfront tal-imputat u fl-isfond tal-qbil bejn id-difiża u l-prosekuzzjoni.